Hekk kif kwart ta' trasport kollu taż-żejt fid-dinja jgħaddi miċ-ċentru tal-Mediterran, il-Gvern Malti ħaseb għal pjan ta' kontingenza biex jissalvagwardja l-ambjent fl-Ibra Maltin. Il-Ministru ta' Trasport Joe Mizzi qal li biex jitnaqqas il-periklu ta' tniġġis ta' żejt, il-kumpanija Norveġiża Norwegian Coastal Administration li se tagħmel ix-xogħol ta' tħaffir intalbet tagħmel studju fuq l-impatt ambjentali u pjan ta' kontingenza f'każ li jkun hemm tniġġis ta' żejt. Barra l-ammonti ta' bastimenti kbar li għaddu mill-baħar viċin tagħna, hemm ukoll l-esplorazzjoni ta' żejt. U allura aħna li qegħdin attivi ħafna issa f'dal qasam, mhux il-Mediterran biss manki lejn pajjiżna, allura wieħed irid jipprepara wkoll. U allura aħna rrid nesiġu ħafna prekawzjonijiet u li jittieħdu ċertu passi. Il-Ministru ta' Trasport qal li din se tkun l-ewwel darba li l-Gvern qed jitlob kuntratt bħal dan, hekk kif fil-kuntratt oriġinali ma kienx hemm dan l-obbligu. Il-Gvern bħalissa qed jevalwa dawn ir-rapporti. Il-kumpanija se tuża rik ta' tħaffir li għadu kemm ġie modernizzat u saret fuq l-manutenzjoni kollha meħtieġa biex ikun sikur waqt it-tħaffir. Il-Ministru Mizzi qal ukoll li l-Gvern se jkollu rappreżentant tiegħu fuq ir-rig biex isegwi tħaffir u se ssir preparazzjoni biex il-Gvern jindirizza l-perikli li jeżistu mit-tħaffir għaż-żejt. Bħalma kienet l-ewwel darba, meta konna ħaffirna il-bir ta' Għawdex fuq l-art ta' Għawdex, hemmhekk konna ħadna prekawzjoni għamilna environment impact assessment għall-ewwel darba fuq bir. Għall-ewwel darba issa li ġeddin fil-Gvern aħna qed nieħdu prekawzjonijiet għax nemmnu bis-serjetà fejn jidħol l-ambjent għaliex l-ambjent jaffettwa s-saħħa ta' dak li jkun, allura qed naħduhom bis-serjetà u qed turu bil-fatti li qed nieħdu bis-serjetà kollox fejn jidħol ukoll l-ambjent. Għal dan il-proġett Trasport Malta se tingħaqad ma' Norwegian Coastal Administration biex isir taħriġ lil ħaddiema Maltin dwar tniġġis miż-żejt. Dan huwa possibbli li jsir permezz ta' fondi miż-żona ekonomika Ewropea.